Il-Gvern se jagħti 2,012,000 euro lill-Fondazzjoni Arka Tgħawdex sabiex ikunu provduti servizzi residenzjali lil persuni b'diżabilità. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern għan-nies fejn fiha ġie ffirmat ftehim bejn il-Ministeru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja, l-Aġenzija Support u l-Fondazzjoni Arka għat-3 snin li ġejjin. Is-servizzi se jkunu provduti minn 3 residenzi li għandha l-Fondazzjoni. Dawn huma Dar Arka, Dar il-Ġublew ta' Ħliena u Dar il-Madonna ta' Pinu. Minn dan se jibbenefikaw 22 persuna b'diżabilità fuq livell ta' servizz residenzjali, kif ukoll servizz ta' respite f'Dar Arka. Id-direttur ta' Dar Arka, l-Kanoniku Dum Michael Gallia, għal kif dan il-Gvern kien ta' spalla għall-Fondazzjoni. Dak li assistejna għalih l-iffirmar ta' dawn il-kontratti mal-Ministeru tal-Inklużjoni huwa kollaborazzjoni bejn il-Knisja u l-Istat sabiex il-Fondazzjoni Arka tkun tista' tibqa' twettaq il-ħidma tagħha illi tmexxi dawn it-tliet djar Dar Arka flimkien ma' żewġ appartamenti fil-komunità biex tkun tista' tagħti l-aqwa u l-aħjar servizz lil persuni b'diżabilità u l-familjari tagħhom. Il-Fondazzjoni Arka se tipprovdi 23 sodda, 13 minnhom minn Dar Arka u 5 sodot kull wieħed minn Dar il-Ġublew ta' Ħliena u Dar il-Madonna ta' Pinu. Il-Kap Eżekuttiv ta' Aġenzija Support Ruċi Berras tennit l-importanza ta' servizzi fil-komunità għal persuni b'diżabilità. Din il-kollaborazzjoni bejn Aġenzija Support u Fondazzjoni Arka se tassigura li 21 persuna oħra b'diżabilità fil-Gżira ta' Għawdex se jkollhom dar residenzjali meta jkollhom bżonn. Il-dar Fondazzjoni Arka wkoll toffri respite għal persuni b'diżabilità ġewwa l-Gżira ta' Għawdex. Il-Ministru Giulia Farrugia Portelli saħqet li dan se jkompli jtejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' dawn il-persuni. Kwalità ta' ħajja tajba tirrifletti wkoll it-tip ta' servizzi li wieħed joffri fil-komunità. Dan is-servizz ta' 2 miljun euro u ftit aktar bejn il-Gvern kif ukoll il-Fondazzjoni Arka jara li numru ta' persuni b'diżabilità f'Għawdex stess jingħataw l-aħjar kura possibbli. Il-Ministru Clint Camilleri spjega kif il-Gvern qed juri b'eżempju konkreti li Għawdex qed jingħata priorità f'kull qasam fosthom fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Permezz ta' dan il-ftehim ta' aktar minn 2 miljun euro, l-istess fondazzjoni ser tkun tista' tibqa' tagħmel il-ġid għal dawn l-istess persuni fl-aħħar mill-aħħar is-soċjetà anke ġewwa Għawdex. Preżenti għall-iffirmar kien hemm ukoll is-Segretarju Permanenti Matthew Vella.